Apocalipsi 17 ou vers 11. D'alakhar considerajna il-daħla triumfanti, sajħni, triumfanti ta' Ġesù f'Ġerusalem. Bħala s-sultan il-li Zakkarija ħabbar u ġej lejk u bint Sion riekab fuq fellu ta' ħmar. Fl-umiljazzjoni, però xorta waħda was-sultan u għalkemm forsi biex jgħaddu biżmien it-tabella li għamlu fuq is-salib tiegħu dan u Ġesù ta' Nazaret is-sultan tal-Lut. U aktar minn hekk, was-sultan tas-Slaten, mhux tal-Lut biss, tas-Slaten kollha, tal-umanità kollha. U allura hawnhekk naqraw issa li meta se jiġi għat-tieni darba ġej fuq żiem l-abjad, ġej vittorju ġej trionfanti wkoll imma mbagħad ħadd mhux se jkun kapaċi jirreżistih. U rajt is-sema jinfetaħ wara żiem l-abjad u dak li kien qiegħed fuq u kien jismu fidil u veru. U bil-ħaq jagħmel ħaq u jitqabad. Għajneh kienu qishom fjamma tan-nar. U fuq rasu kienu ħafna kuruni u kellu isem miktub li ħadd ma kien jaf ħliefu. U kien libes mantar maddas fid-demm u ismu kien il-kelma tal-Alla. U l-eżerċiti li kienu fis-sema marru warajh fuq żwiem il-bojot lebsin għażel fin abjad u nadif. U minn fommu kien ħireġ sejf misnun biex jidrob bih il-ġnus. U hu jirajhom b'xettru tal-ħadid u jaffeċ fil-masar tal-imbit tal-Illa u l-għada tal-Alla li jista' kollox. U kellu fuq il-mantar tiegħu u fuq wirku koxtu ġifieri isem miktub Sultan tas-Slaten u Sit tas-Sidien. Daħan smajt wieħed pastor li kien mistieden imur ikellem studenti universitarji u kien jaf li dawn it-tip ta' studenti huma agnostiċi, atej u waħa kienu sejrin jisimgħuh imma biex waqgħu ħaġġajt u biex jirradikolaw il-messaġġ tiegħu. U dan kien jaf is-sitwazzjoni preċiżament x'tip ta' studenti kienu. U jirrakkonta kif talab il-Alla u għallu gwidani u għajdli xandi najt u d-diem dawn dil-ġenerazzjoni zazuwa illi ma tridx taf bik. U xintala jkellimhom għalilhom se ngħidilkom biċċ aħbar terrifikanti, aħbar tal-biża, aħbar illi tkexkex u dam ħafna ġejbija. X'in jgħid l-aħbar? L-aħbar li hija tant tal-biża, aħbar li hija tant illi m'aħniex ħajħdu pjaċir biha. U fl-aħħar għalilhom l-aħbar hija din. Alla u tajjeb. Tonfaw jitqu? Għasek? Għafin għanna nibżaw, għafin għanna nindiexu, għafin għanna nitwerru. Għax għallu tajjeb. Għallu il-problema jadin. Għallu tajjeb. Imma ħna maħniex. Għazbu dwaram. Għallu tajjeb. Imma ħna maħniex. Jekk la darba għallu tajjeb ma jistax jaċċetta għandu nies jew ħlejjaq li mhumiex tajbin. U appuntu għalhekk għandna dan ix-xenarju fl-aħħar jum illi iva Ġesù illi ġie u stieden lin-nies u rihom l-imħabba tal-Alla u għalilna l-parabola tal-missier illi liben avolja kalpesta lill-ismu x'imma allura laqgħu. Però qatt jiġi jum għax Alla huwa tajjeb illi jiġġudika. Li ġudika. U iva, jekk ma nkunux preparati hija aħbar tal-biża. Illi tisma' minn fom Ġesù tbegħdu minni intom li tagħmlu l-ħażen. Għax it-tajjeb u l-ħażin illi bħalissa qiegħed it-tajjeb jammar mal-ħażin u ma ħadin flimkien sikrana mal-qamħ. Paratu kien hemm separazzjoni. Jesu ġej biex jagħmel din is-separazzjoni ħan se jkunu il-ġudizzju finali. Il-ġudizzju finali. Jekk Alla huwa tajjeb u Alla ċertament huwa tajjeb. Ħajilqa għandu dawk illi bil-merti ta' Kristu
u bil-medjazzjoni tiegħu u bis-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib isiru tajbin quddiem Alla. Għax Ġesu jlibbishom bit-tjiba tiegħu, jlibbishom bil-perfezzjoni tiegħu. U dik hija l-barka prinċipali tal-Vanġelu. Meta aħna nafdaw fi Kristu, Alla jiġġustifikana, Alla jiddikjarana ġusti, tajbin quddiemu, maħfurin quddiemu. Issa aħna u niċċelebraw l-ikla tal-mulej, infatti l-Apostol Pawl jgħidilna illi kull darba li tieklu dal-ħobs u tixrobu dal-kalċi, intom qegħdin tħabbru, qegħdin tipproklamaw. Ġifieri anke b'azzjoni tagħna aħna u nieħdu sehem minn din il-mejda, qegħdin nipproklamaw il-mewt tal-mulej sakemm jerġa' jiġi. Qegħdin nħarsu lura iva lejn il-mewt tiegħu fuq il-Kalvarju, ma fl-istess ħin it-tama tagħna qawwija. Ma nibżgħux le. Anzi hija l-mistennija tagħna, hija l-aspettattiva tagħna, l-Kristjan hija jistenna li jsidu li reġgħej. U jitolbu kull jum biex tiġi. Tiġi saltnatek. Saltna tiġi meta is-sultan ikun hawnhekk. Preżenti. U allura nagħmlu sakemm jerġa' jiġi. Minkejja li rridu nissaraw mal-ħażen ejn kun nafu fuq li ma naħa ninsab. Fuq li min? Jafux xellok.